Is-settur marittimu f'Malta huwa b'saħħtu, settur li għandu possibilitajiet ta' tkabbir. Għalhekk irridu nindirizzaw in-noqqasijiet eżistenti biex intejbu u nkabru l-benefiċċji li dan il-qasam iġib miegħu. Għal dan is-Segretarju Parlamentari José Herrera waqt il-Maritime Careers Day. Fost l-oħrajn innota li jeħtieġ ikunu indirizzati n-noqqasijiet fil-ħiliet. Dan sabiex dawk imħarġa ikunu preparati għal ħtiġijiet tal-industrija. Tkellimna ma' żewġ studenti li qed jimmiraw għal karriera fis-settur marittimu. Mark, student fl-Inġinerija Marittima, qalilna li l-opportunitajiet lokali fosthom fl-industrija taż-żejt u l-gass jidher li qed jikbru. Jidher li ħajkonna ċans kemm għal xogħol lokali li hemm ċans li jikber ġifieri u anka xogħol seagoing fuq bastimenti. Jessica li għadha kemm temmet l-istudji bħala Officer of the Watch għaltilna li s-sens ta' avventura huwa dak li ġibida lejn dan is-settur. Bħala toroq ta' xogħol hemm ħafna fl-industrija marittima. Biċ-ċertifikat tiegħi jien nixtieq naħdem fuq il-baħar. Ovvjament tista' taħdem VTS, tista' taħdem Maritime Lawyer, ġo xi kumpanija bħala recruitment, jiġifieri hemm ħafna opportunitajiet. Is-Segretarju Parlamentari Herrera nnota kif 15% tal-ekonomija Maltija tiddependi mill-ambjent marittimu, ferm aktar minn pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Dan f'settur li permezz tiegħu f'pajjiżna jaħdmu mal-20,000 persuna, b'600 miljun euro imorru direttament fl-ekonomija Maltija u bil-pjan tal-Gvern ikun li fil-5 snin li ġejjin il-kontribuzzjoni tal-marittimu fil-prodott domestiku gross tiżdied b'3%. Fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jħejji studju dwar il-bżonnijiet li hemm fis-suq biex aktar nies ikunu preparati għad-dinja tax-xogħol f'din l-industrija.